Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-art tal-fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati, ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatla tinsini fidi u tama, kattar fija u bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal bżonijiet tal-Papa, nitolbu tal-speċjali llum il-Papa għandu l-berdej għal 84 sena. Qegħdin quddiem Ġesu fl-Ewkaristija nagħmlu mument ta' silenzju qabel ma nagħmlu t-talb skont l-intenzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Issa li tqarbilna bikel is-sema, nitolbuk, o Alla li tista' kollox, biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej, inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl, mixawla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku l-mulej. Sa nkomplu l-adorazzjoni tagħna tal-ħamis. Miżuratarek titlob biskit, smajt bini kelmek ma tafx minu. Slima Marija, miegħek il-mulej, mimlija grazja insesirom. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. Nagħmlu bookmark fil-paġna 324 għax għandna l-antifona u t-talba tal-aħħar. But l-innu qiegħed page 307, issa ngħidulkom bil-mod l-innu qegħdin page 307 l-innu. U s-salmi qegħdin page 232. Samurru bil-mod, ngħidilkom il-pages. Mena ejdu l-iktar importanti l-innu u s-salmi. Page 307 l-innu u s-salmi qegħdin jibdew page 232. U bil-wifqa se ngħidilkom bil-mod. Nsibu l-ewwel il-paġna 307 għall-innu fl-għasar.
307 fl-asar. O Allah, ejja ehli isnik, mulej fit-teċenni. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen, alleluja. O Marija Verġni mbirka, ilqa fil-ġuf safi tiegħek, il-verb tal-Alla mibgħut lilna mill-Missier biex isalvana. Mismewid bil-qawwa fuqek, jinżel dell-Ispirtu Santu, inti ġib lil-Kristu Sidna, iben il-Missieru daqsu. Dan hu l-bib ta' tempju mqaddes, għal kulħadd magħluq u msakkar, għaliex qatt wil-ħadd ma nfetaħ, ħlief għall-prinċep l-għoli waħdu. Dan hu sit mill-bidu mnisse, kien imwiegħed lill-profeti, u minn Gabriel imħabbar, twilet fostna bniedem bħalna. Ħajjifirħu mela l-anġli, jitennew il-popli kollha, Alla l-kbir f'imħabtu ċekken biex isalva dak l-intilef. Ġieħu seb bħal dejjem Kristu, Sultan twajjeb jintrat lilek, lill-Missieru lill-Ispirtu, difensuru faraġ tagħna. Amen. Nodu bil-qeda u nsibu il-paġna 232. 232. Il-mulej u t-tiba u l-ken tiegħi fih nittama. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi li jħarriġli idejja t-taqbida u subajja għat-taqtija. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi. Tarka tiegħi fih jien nisken u li jrażżan il-popli taħti. Mulej, x'inhu l-bniedem biex taħseb fih, jew bin il-bniedem biex tiftakar fih? Bħal daqsxejn ta' nifs u l-bniedem, bħal delli jgħaddi u ma jimu. Ofroq mulej ismewit tiegħek u inżel, mis-logħlijiet u huma jidaħnu. Għamel il-bera u xerridhom, faqqa is-sajjetti u ħarrabhom. Mittidek mill-logħli, aħtafni mill-ilma kotran. Eħlisni minit il-barrani li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qer. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej u t-tieba u l-ken tiegħi fih nittama. Ħini il-poplu li il-mulej u Alla tiegħu. U Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek fuq 14 kordi nannijilek. Int li tagħti r-rebħa l-islaten, li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Mis-sejf tal-ħażin ħarisni, eħlisni minit il-barrani. Li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qer. ħajkunu wliedi nafżożithom bħal xita li mlaħħaq sewwa. U lidna l-bniet bħal kolonna minn uxa, iżejnu l-irkejjen tal-palazzi. ħajkunu l-imħażen tagħna mfawra u jagħtu kull xorta ta' ġid. L-imrieħel bl-eluf iweldu, 10 ta' eluf fir-raba tagħna, ħajkunu tqal il-bejjem tagħna. Ebda selħa fis-swar u ebda ħarba anqas ajjat ta' niket fil-pjaċezz tagħna. Ħini il-poplu li għandna dak kollu,
Ħini l-poplu li Jahwe huwa Alla tiegħu. Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu u s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħini l-poplu li l-mulej u Alla tiegħu. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżukhajr mulej Alla li tista' kollox li intu li kont tal-li ħadt il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lil qaddejja tiegħek il-profeti. Lil qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-sakka ta' demm il-ħaruf u bis-sakka tax-xhieda li taw. U xejn ma għożew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Żommu sħaħ fil-fidi, sodi bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelju li intom smajtu u li tħabbar l-ħlejjaq kollha taħt ismewiet. Din hija stedina li għamlina l-Apostlu Missierna San Pawlu li tagħtiw lill-Kolossin, żommu sħaħ fil-fidi. In-nies ta' bla fidi jitħawdu qudiem il-ġrajiet li għaddejjin bħalissa. Dan il-miliet mhuwiex miliet bħal tas-soltu. Għalkemm irridu niċċelebraw ġefina nħossu sinjali ta' ansjetà u sinjali ta' skoraġġiment. Illa għaliex naħsbu li din il-minaċċja tal-pandemija bid-diffikultajiet li ġabet mhux biss fuq livell ta' umanità imma fuq livell ekonomiku, fuq livell ta' saħħa, laqtitna u ħallit l-effett tagħha. Ġabitna kif tassew aħna fraġli quddiem il-mulej. Illum nitħattu mill-sezzjoni vulnerabbli tal-ġenerazzjoni tagħna. Pero min iħossu daqshekk qawwi li mhuwiex vulnerabbli. Poġġew ċerti sezzjonijiet fosthom l-anzjani u persuni b'mart kroniku li huma vulnerabbli. Però kien hemm nies anke f'pajjiżna li kienu għadhom żgħażagħ fl-aħjar tagħhom u sfaw vittma ta' din il-pandemija. B'xi mod mela kulħadd huwa vulnerabbli u kulħadd huwa fraġli. Sa jtellana l-fuq il-preżenza tal-Alla li aħna qegħdin preżenti għal Alla mhux biss bħalissa tassew qegħdin fl-Ewkaristija. Imma aħna preżenti għal Alla mill-mument li niftħu għajnejna għal din il-ħajja. M'hemmx mument li Alla mhux preżenti għalina. Jista' jkun li aħna ma nkunux kol xejn. Jew jista' jkun li minħabba id-dnubit tagħna kultant aħna din ir-relazzjoni għal xi ftejt intapnuha fir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn, fir-relazzjonijiet tiegħu meta ma' Alla, meta ma nosservawx il-liġijiet u l-kmandamenti tiegħu, meta ma ngħixux il-kmandament tal-imħabba. Jista' jkun li din ir-relazzjoni imma Alla huwa dejjem preżenti għalina. Aħna mhux dejjem preżenti għalih. Santu Wistin għandu dik il-frażi tant sabiħa nibża minn Alla għaddej. Alla jgħaddi kontinwament. U jgħaddi permezz ta' persuni u jgħaddi permezz ta' sinjali ta' żmien kif għaddej bħalissa f'din il-pandemija. Alla għaddej. U li jkellimna anke permezz ta' dawn il-ġrajiet, għana qed nindunaw aħna forsi qatt mexna il-momenti ta' tensjonijiet ta' gwerra jew tiġrib, jirrakkuntaw l-antiki tagħna kemm kienu jibatu, kemm kienu jibżgħu waqt l-attakki. Aħna qegħdin taħt attakk kontinu. Bil-biża tagħna nibsu l-mask li naħslu jdejna biex ma jaqbadniex il-għadu li jista' jagħmlilna ħsara kbira. Sa tkun ir-reazzjoni tagħna bħala nsara. L-Alla huwa preżenti għalina, aħna npoġġu lilna nfusna preżenti għalih. Kejf? Billi nemmen fil-qawwa tal-preżenza tiegħu. Billi nżomm sħiħ fil-fiduċja li jien għandi fih.
żommu sħaħ fil-fidi. Din hija l-appell li jagħmlilna San Pawl, jien irid inkun preżenti għal mulej billi nemmen illi hu se jmexxini. Kemm momenti fil-ħajja tagħna kien hemm momenti ta' tiġi tkun issuq karozza għal ftit ma tidħolx f'xi ħadd ieħor jew xi ħadd ma jidħolx fik. Min isalvak? Il-fortuna li jtalla kontinwament. Li jtalla li tħarisna l-anġli kustodji tiegħu li jibatilna bħala messaġġiera. Ejjew nafdaw fih. Ejjew nidulu mulej aħna nemmnu fil-preżenza tiegħek qawwija. Nemmnu fil-ħarsa mimlija ħnina li inti tajtna minn dakinhar li ftaħna għajnejna għal din id-dinja. Nemmnu f'din il-ħarsa mimlija ħnina u modrija dakinhar li nagħlqu għajnejna għal din id-dinja. Meta kont qed nakkumpanja l-Isqof Marju l-Kardinal il-ġimgħa l-oħra l-ħabs u rewna pittura tal-Madonna li tixbaħ lill-Kunċizzjoni bil-bambin fidejja u bis-serpent taħt saqajja qiegħda fl-uffiċċju tad-Direttur Ġenerali tal-ħabs. Posta ma kienx dejjem hemm dil-Madonna dil-pittura, posta kien quddiem il-forka. Quddiem il-forka. Il-direttur għalinna din kienet l-aħħar ħarsa illi jagħti milli kkundannata għal mewt qabel ma jitlaq minn din id-dinja. Fuq din il-pittura kienet faċċata tal-forka, pittura daqsxejn twila fiha ftit iktar minni. U l-Isqof Marju kummenta qal u kienet l-ewwel ħarsa tiegħu x'in imur id-dinja l-oħra. L-aħħar ħarsa din id-dinja u l-ewwel ħarsa għalli kkundannat li ħafna drabi mietu fi qdusija, mietu konvertitej, meta niftħu għajnejna. Kumment f'postu ħafna. Il-fidi iġġanna naraw lill-Alla hawnhekk u twassalna biex naraw fil-ħajja li qed trid tiġi. X'rigali kbar nistgħu nistennew minn dan. Dominika Attard kien iħobb jgħid tħallux il-ħarsa tagħkom wieqfa fuq bambin ċkejken tal-miliet tal-ġibs imma fuq tarbija ħajja illi għandha l-qawwa taħfrinna dnubietna, tqajjimna mill-mewt u tagħtina l-ħajja ta' dejjem. X'inhi l-garanzija ta' dan? Il-fidi li l-mulej xettel fil-qalb tagħna li permezz tagħha aħna nsalbaw. Responsorju qasir bil-wifqa. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollu maħdura iqegħdni. Xejn ma jonqosni. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Sal-antifona tal-Magnificat insibu paġna 324, 324, illum 17 ta' Diċembru fl-Asar. Three to four. Tista' tgħidha Pawla. Oerf. Oerf li ħriġt minn fom Alla Loli li tifrex il-qawwa tiegħek minn tarfa l-ieħor tal-art u tqassam kollox sewwa. Ejja għallimna triq il-għaqal. Din l-antifona biex iktar nidħlu fl-ispirtu tal-miliet hija l-ewwel mis-seba' antifoni jibdew kollha O. Oerf li ħriġt minn fom Alla Loli li tifrex il-qawwa tiegħek minn tarfa l-ieħor tal-art u tqassam kollox sewwa. Ejja għallimna t-triq tal-għaqal. Għal-miniet il-kliem tal-Magnificat hija paġna 12. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qoddim kun nisel jibda jsejjaħ lini. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret il-dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom
والله يشكيكني ملا بكل جيت للمنو بالجوه ولون يابعتهم البرة بشي حاسب إسرائيل قضيتيو أشتكر في الهنيناتيو الماويات للمصريتنا بريس أبراهام ونسلو والديهم جلوريا للمصر وللبن وللإسبيريتو سانتو كيف كمل بدو الساو ديم ويبقى الديم تا ديم آمين نيدو في يمكن الانتيفونا 3-4 باجنا 3-4 وعرف لهريشت من فم اللولي لتفرش القواتيك من تعرف اللي هورتالارد وتقسم كلش سوا ايا علمنا طريق العقل كريستو اسا قدم باجنا 235 235 كريستو الدال الجنوس والفرح البنادمين كلها نرسقوا قديمه بديفوتسيون كبيرة نيدولو ملاياتينا سليم الدالو السالفاتسيوني ملاياتينا الداو اسليم والسالفاتسيوني كريستو انت الدولة والفيرب المسير اللي جايت في الدنيا باش تسالفا البنادمين كلها ماشي الكاتيكومني الكنيسية تيك وكوني الدال تاعكم مولياتينا الدال اسلم والسالفاتيوني موليت اسنش ختيتنا عشان ده كمل مغفرة مولياتينا الدال اسلم والسالفاتيوني انت تريد للبنادمين يتكشفوا ويستخرجوا فوق القويت مهبية الهلقين بيش يحكموا والدين يهيار عامل كل تخبريك وشينتيفيكو وكل هدمة ارتستيكا يسرفوا الجلوريا تيك والرزق لنا تاكل هات مولياتينا الدول اسلم والسالفاتيوني هارس للداوك للديديكاو هيتم السيرفيتش تهوتم في الدنيا اينهم هيسكلوا متم مشالتكم بلاشكيل وتوهيل مولياتينا الدول اسلم والسالفاتيوني مولاي انت القديس لتفتحوا هاتما يالا دخل في الدول تيك للهوتنا كلها لرقدوا بالتامة القومين الهايا مولياتينا الدول اسلم والسالفاتيوني فسكيتا قالنا نطلبوا البابا فرانجيسكو واللي ماله ل 84 سنة تيو نطلبوا على الكنيسيا للإسبيرتو السانتو يعينوا باش يمشيها الاسفيات تانا تا مالطا واودش انكا الاسفيات اللي عنا فوق ميسيونيات برا من مالطا دي هي ميسيون جديدة اللي عندهم الكنيس في بايزنا ديفرسي راية الارباح اللي عندهم دين الميسيوني برا من مالطا طلبوا الساشردوتي تانا خلي دان المليت يعيشوه في الجبرة في سكيت في الكونتمبلاتسيوني تدان المستير وقديس اللي يرسقنا هفنا ريب لومانيتا تا كريستو ايام نطلبوا كيف علمنا وريدنا نعملوا لبنت الله السالفاتسيوني تانا مسيرنا لي انت في اسمك يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لي تريتين كيف في السماء هكذا في الارض خبزنا تاكل يوم اتينا اللوم افرنا ذنوبيتنا فالما نغفر للمنوهات علينا ولا تهنيش في التجريب إذ لسنا مداني طلبة إيدا باجنا 3-4 والله لهلاقت البني آدم وفديته إن تريد لي ابنك يصير بني آدم منهم اللي بقى دايم فيرجني في الهنينات ياكل آيت طالب تانا بش ابنك الواحدين اللي صار بني آدم بحالنا
jatina sem fin-natura tiegħu talla u li għallhom jekk jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Imbihirku l-mulej. Dal-misteru kubtejna jew melana aduraw qoddimi riti ġodda surit qod ma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi lejaraw li l-Missih rodu liben qalbna kollha kull tifih lejhom madberik ta' qalbna bitna l-fuq it-tih li l-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Eku imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom tal Marija Santissima, imbirek l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlob glorjusaha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faru l-mulej intom ġnus kollha. Jiddu maħal dejjem, glorja li Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, jitlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefatturi kollha ta' din il-Knisja ħajjinu mejtejn. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem. Ninġabru jansara l-akbar ferħu ħeġġa ħammur